Għal piddellijiet suwed u griżi fit-tpenġijiet bil-faham, Joe Farrugia ppreżenta kollezzjoni ta' 30 penġija li ilu jaħdem fuqhom fl-aħħar 3 snin u li tfaw dawl fuq il-problemi tal-pajjiż. Bit-tema ewlenija jkun il-gardell. Dan l-asfur żgħir iżda b'tifsira metaforika rikka jirrappreżenta l-ħila u l-persistenza li tisfida dak kollu li jkun ġej kontrik għaliex l-asfur jkoll iżżieraħ mix-xewk ta' dik li xi darba kienet kuruna, asfur li jwissi fuq il-futur minn qabel. Net News tkellem ma' Joe Farrugia dwar is-sinifikat ta' din l-esibizzjoni li qed issir flimkien mal-Fondazzjoni Daphne Caruana Galizia. Il-gardell huwa l-ispirtu tal-ġurnaliżmu. Il-gaġġa hija r-refuġju tal-ġurnalista illi għalkemm hu qiegħed priġunier fiha forsi imma ħadd ma jista' jilħu f'dak l-ispazju tiegħu. Snin wara li nqatlet Daphne Caruana Galizia qed naraw illi anke jekk wieħed forsi ma jaqbilx l-istil kif kienet tikteb, però il-veritajiet ta' dak illi kienet issemmi fil-blog tagħha qed narawhom illum u iktar ma jgħaddi żmien iktar qed joħorġu stejjer illi qegħdin itu raġun. Farrugia spjegalna wkoll għalfejn għażel jipinġi bil-faham. L-użu tal-faham hu biex juri l-gravità tagħha. Kemm ikera din l-esperjenza illi għaddejna minna u sa ċertu punt għadna għaddejjin ukoll. Allura ħassejt illi ma kienx jixraq illi jidħol kulur f'dawn ix-xogħlijiet ħlief fi ftit li għamilt lejn l-aħħar illi qed jindikaw illi hemm xaqta tama illi toħroġ il-verità kollha. Intant f'messaġġ fil-ktejjeb maħruġ għal din l-okkażjoni, il-konfundatur tal-Fondazzjoni Paul Caruana Galizia iben il-ġurnalista assassinata qal li esibizzjonijiet bħal dawn huwa parti minn sforz kollettiv biex jitfgħu dawl fuq il-forzi ta' dlam li qatlu lil Daphne Caruana Galizia. Paul saħaq li dawk li qatlu l-ommu kif ukoll dawk li għattewlhom ħasbu li Daphne kienet l-unika sors iżolat ta' dawl u allura ma ħablux rashom fuq il-pulizija, il-maġistrati u l-kumplament tal-membri tal-istampa. Dan mingħajr ma ntebħu lil Maltin xellu xema qalb dawn il-forzi ta' dlam.